Mistoqsija parlamentari li d-deputat laburista Leo Brinca tagħmel dwar ir-rotta tal-arriva fil-lokalità tal-Ibraċċ waslet għal battibek bejn id-deputat Franco De Bono u l-Ministru Ostingat. F'mistoqsija supplementari Franco De Bono staqsa li ma kien it-tibdil fir-rotot li sar wara li hu ħal pożizzjoni jibsa tiegħu dwar ir-riforma fit-trasport pubbliku. Xtaqt insaqsi l-Ministru jekk din kienet waħda minn dawk ir-rotot li kienu nbidlu wara li jiena kont iddikjarajt li se nastieni u jekk iva kienet waħda minn dawk ir-rotot li nbidlu f'dik ir-rivoluzzjoni taqliba sieħa li kienet saret wara li ħadd pożizzjoni jiena kważi se ilu. Allura kif kienet ir-rotta qabel? Il-Ministru Ostingat wieġeb b'dan il-mod. Il-Ministru Ostingat. Nista' nassigura l-Onorevoli Interpellant illi ebda rotta ma tbidlet minħabba insistenza tiegħu. Ċjarifika l-Onorevoli Franco De Bono. Ara l-pożizzjoni li ddikjarajt li se nastieni fuq it-taffiġa li kienu għamlu tar-rotot. L-Onorevoli Ostingat fil-qosor. Nirriafferma wkoll ma kellha ebda influenza fuq ix-xogħol. Il-battibek bejn Ostingat u Franco De Bono kien interrott wara li l-Speaker ġibet l-attenzjoni li l-ħin tal-mistoqsijiet kien għadda. Madankollu Franco De Bono fid-diskors tiegħu aktar tard fis-seduta reġa' qajjem is-suġġett u akkuża lil Ostingat li qed jipprova juża l-poter tiegħu biex ibiddel il-kronoloġija tal-fatti. Jiena naħseb li jibqa' mkaħħal u ma jirriżenjax daka qaqqas jiddeċidi huwa x'jiddeċidi il-Parlament kieku jġibu dik il-mozzjoni li għamilt jien. Però li issa tibdel il-kronoloġija tal-fatti jekk l-Onorevoli Ostingat qed jippretendi saħansitra li jibdel il-kronoloġija tal-fatti għax meta insaqsejtu għatlus ma dawk ir-rotot. Wieħ uħut mill-inbidlu wara li tkellimt jien, għalli le ma kien hemm ebda. Il-kronoloġija kienet hekk, Onorevoli Gatt. Illi inti qabel tkellimt jien laqas li terfa' responsabilità politika. U tliet wara li tkellimt jien mort tiġri tagħmel konferenza. Fejn iddikjarajt ir-rotot ħajn bidlu. Imma dan hu l-atteġġament arroganti illi hemm barra n-nies qed idejjaqhom. Intant il-bendi basses komplew joħolqu aktar inkonvenjent lil Maltin bl-aħħar inċidenti seħ l-erba' fil-għaxija fil-Marsa. Is-sewwieqa li kienu għaddejjin fit-toroq spiċċaw għamlu aktar minn siegħa jistennew fil-karozza tagħhom wara li l-bendi bass spiċċat imblukkat triq ewlenija.